Għaddew kważi 18-il sena u l-każ tad-delitt ta' Sion Grek baqa' mhux solvut. Każ li fl-2005 kien ixxokkja nazzjon. Każ illi damda snin kollha biex jinstema' u xorta waħda baqa' mhux konkluż, hekk kif għadha ma sarix ġustizzja ma' dawk li kienu responsabbli għal dan il-qtil makabru. Wara ġuri li dam għaddejja xartijiem il-ġurati sabu li l-Libjan ħabeġ Ismail mhux ħati b'7 voti kontra 2, filwaqt li Tunezin Mawaċi Fajxal ukoll ma nstabx ħati b'8 voti kontra 1. Il-katavru ta' Sion Grek kien instab falqa fil-Marsa fit-13 ta' April tal-2005 madwar ġimgħa wara li nqatlet. Hija nstabet maqtula bi 17-il daqqa ta' sikkina fosthom sidira, moħħa u fonqa. Dan il-ġuri ħa żvolta differenti meta kien hemm xhieda konfliġġenti f'dak li qalet ix-xhud prinċipali f'dan il-każ Jacqueline Rapinette. L-avukat Edward Gatt li kien qed jirrappreżenta lil wieħed mill-akkużati fil-qorti kien iddeskriva bħala farsa il-fatt li l-pulizija bi żball erdu littra anonima illi fiha kien hemm l-informazzjoni dwar Rapinette. Fil-qorti kien konfermat li Sion inqatlet f'post biex imbagħad il-ġisem bla ħajja tagħha kien twaddab falqa fil-Marsa fejn instab madwar ġimgħa wara li nqatlet. L-avukat Simon Mikallef Staffraċi kien qed jirrappreżenta lit-Tunezin qal li filwaqt li saret ġustizzja ma' Fajxal saħaq li għadha tissir ġustizzja ma' Sion Grek u jinstabu l-vera qattila ta' dan id-delitt ikraħ. It-Tunezin kien ilu madwar 10 snin arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin peress li qatt ma kien ingħata il-ħelsien mill-arrest brabta ma' dan il-każ. Mal-inqara l-verdett fl-awla kien hemm kommozzjoni kbira, b'rapporti jindikaw li kien hemm min ġabar flus għall-Libjan sabiex wara dawn is-snin kollha jkun jista' jqatta' lejl f'lukanda bħala raġel liberu. Wara dan il-verdett għadu mhux ċar jekk hux se jkun hemm proċeduri legali oħrajn min-naħa tal-Avukat Ġenerali dan kif għadu misteru min kien involut f'dan id-delitt li fih inqatlet Sion Grek u wara 18-il sena qatt trid issir ġustizzja.